Il-Partit Laburista reġa' sfida lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil biex jippubblika l-invoices folots li kienu qed jingħataw lill-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista bħala parti mill-iskema PagiPN, iżda dawn l-invoices baqgħu ma kinux ippubblikati anke jekk fuq xarabank ix-Shadow Minister Marta Sportelli qalet li l-Partit Nazzjonalista ma kellux problema jagħmel dan. Qed jgħidu pereżempju li għandkom tippubblikaw dawn l-invoice, intom qed tgħidu li tajtuhom Aħna m'għandna riklami. l-ebda problema biex jippubblikhom DB Group għax aħna il-kontratti kummerċjali li jkun hemm nirrispettawhom. L-għada ta' din id-dikjarazzjoni f'konferenza tal-aħbarijiet, Edward Zammit Lewis u Deborah Schembri notaw kif minkejja dan id-diskors ma kien ippubblikat xejn. Zammit Lewis fakkar kif Simon Busuttil inqabad red-handed bl-iskema PagiPN. Il-Ministru qal li din hija sitwazzjoni illegali fil-liġi tal-finanzjament tal-partiti għaliex bl-aktar mod speċifiku tgħid li jekk donazzjoni tkun aktar minn 7,000 euro, is-sors għandu jkun iddikjarat. Semma illi mu veru xejn li huma pagi, però qed jgħid illi kienu servizzi reżi minn kumpanija kommerċjali, jimminaw nisfidaħ illi skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti li l-Partit Nazzjonalista ivvota li wkoll wara li ħan inizjattiva l-Partit Laburista hija legali xorta dak li qed jgħid, però nistaqsih li biex nibdew ħalli forsi nibdew nemnu ftit u nibdew minn ximkien, nisfidaħ biex fis-sigħat li ġejjin jippubblika il-fatturi kollha li qed jgħid li għandu li jirriflettu l-arranġament ma' DB Group li għandha xi kumpanija kummerċjali li għandu l-kontroll effettiv tagħha il-Partit Nazzjonalista. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri fakkret x'kienet tgħid l-istqarrija ta' DB Group li ħarġet aktar kmieni din il-ġimgħa fejn bl-aktar moċċar spjegaw li huma ma ħadu l-ebda servizz mill-Partit Nazzjonalista. Schembri rimarkat kif relazzjoni kummerċjali issir bejn iż-żewġ partijiet u ġala darba DB Group qed jisfida lil Busuttil biex joħroġ l-riċevuti dan għandu jagħmlu bl-aktar mod immedjat. Schembri fakret kif Busuttil pontifika ruħu bħala l-aktar wieħed nadif għal good governance żied l-aspettattivi għal xejn għaliex inqabad bil-fatt li ma jemminx fihom. Hija naħseb valida li wieħed jistaqsi hemm iktar minn dawn il-kumpaniji li qegħdin iħallsu b'xi mod jew jikkontribwixxu b'xi mod għal xi pagi ta' diriġenti tal-Partit Nazzjonalista. Naħseb din hija mistoqsija importanti għaliex minn barra l-legalitajiet li aħna qegħdin naraw li sar f'dal-proċess kollu, hemm ukoll kwistjoni ta' kredibilità u kwistjoni ta' Simon Busuttil illi qiegħed ikun minn l-iktar biex ngħidlek ipokrita f'dis-sitwazzjoni. Għaliex inti għandek persuna illi ilu 4 snin jippontifika l-good governance meta min-naħa l-oħra għax ħadd ma kien għadu qabdu ikun qiegħed jagħmel kollox bil-kontra ta' dak illi tfisser good governance. B'reazzjoni għal din il-konferenza tal-aħbarijiet fi stqarrija mibgħuta lill-mezzi tal-medja, il-Partit Nazzjonalista qal it-triċ li l-Partit Laburista jitkellem dwar il-finanzjament tal-partiti. Iżda ma l-email baqa' ma jemis l-ebda invoices kif sfidat jagħmel għal iktar minn darba.